Il-Federazzjoni Maltija tal-Assoċjazzjonijiet Professjonali tinsab ixxokkjata bir-riżultati tal-eżamijiet tas-SEC. Dan kif skont ċifri pubblikati fl-aħħar jiem minn 4093 student kienu madwar 40% illi fallew is-suġġett tal-matematika, aktar minn 30% li fallew is-suġġett tal-Malti, fil-waqt li 23% fallew is-suġġett tal-Ingliż. Intant, skont ir-rapport tal-Istatistika Ġenerali tal-Metsek għas-sezzjoni tal-eżamijiet ta' Mejju minn 36,044 karta tal-eżami madwar 20% minnhom irċivew gratju. Il-Federazzjoni Maltija tal-Assoċjazzjonijiet Professjonali sostniet li minn dawn iċ-ċifri jidher ċar li persentaġġ kbir tal-istudenti qed isibuha diffiċli ferm sabiex jilħqu l-istandards minimi, speċjalment f'suġġetti ewlenin kif ukoll f'suġġetti ta' xjenza, teknoloġija, inġenerija u matematika. L-MFPA insistiet li dawn ir-riżultati huma allarmanti, speċjalment peress li dawn l-istess studenti se jitlu fid-dinja tax-xogħol tagħhom daqs sentejn oħra. Għaldaqstant l-MFPA appellat lill-Gvern u lill-awtoritajiet ikkonċernati sabiex janalizzaw in-nuqqasijiet li hemm fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna u jiġu identifikati u implementati azzjonijiet effettivi fuq terminu qasir, medju u fit-tul sabiex ittaffu u jtejbu l-edukazzjoni f'Malta.